Il-mewġ qawwi beda l-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar minkejja li ma tantx kien rieħ. Dan il-mewġ tant kemm kien qawwi li kaxkar il-baħar xi nies li kienu qed jixxemxu fil-pitch tal-water polo ta' Taslima. Filli kuratet jom, filli ġiet mowġa daqsxejn kbira, wara xi 3 minuti ġiet oħra ftit ikbar, u wara xi minuti oħra ġew 2 jew 3 infila. Tantu hekk illi spiċċaw nies il-baħar bis-sunbeds u bl-affarijiet personali tagħhom kollox. Studenta li titgħallem l-Ingliż f'Malta ittieħdet l-Isptar Mater Dei b'ambulanza wara li spiċċat fil-baħar. Il-pitch tal-water polo ta' Taslima ġarrab xi ħsarat, iżda l-aktar li nkwita lill-President huwa il-floating swimming pool li jiswa 50,000 euro. Però dat tip ta' mowġ mhux soltu tiegħu. U bħalissa qed nipprovaw naraw kif insalvaw il-pool. Dan il-fenomenu ta' mewġ qawwi minkejja li ma kienx daqshekk rieħ s'issa għadu mhux spjegat. Id-Dipartiment tas-Sismoloġija fl-Università ta' Malta ma rreġistrax terremoti u jidher li pajjiżi qrib tagħna wkoll ma ħassewx terremoti.